Waqt intervista s-sibt fil-għaxija fuq One, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li mir-rispons li ħa fost l-aktar proposti li ressaq il-Partit Laburista u li ħallew impatt fuq in-nies hemm dik tal-kontabilità fost il-politiċi. Il-Partit Laburista jipproponi wkoll li titneħħa l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi, li tiddaħħal il-Whistleblowers Act u li tiddaħħal il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Nemmen li dan il-punt tal-good governance qatt ma kien daqshekk koli fuq l-aġenda politika daqs kemm huwa matul dan iż-żmien. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-proposti li l-Partit Laburista għandu għall-qasam tas-saħħa. Qal li fil-qasam tas-saħħa rridu nibdew nagħtu l-assigurazzjonijiet, xi ħaġa li l-Partit Laburista ħaħsib li jinkludi fil-proposti tiegħu għas-settur tas-saħħa bl-introduzzjoni ta' charter għad-drittijiet tal-pazjenti li fost l-oħrajn jistipula żmien massimu ta' stennija għal operazzjonijiet diversi. Din hija xi ħaġa li qegħdin nagħmlu b'konvenzjoni u ma' targets nemmen bħala bniedem illi ħdimt fis-settur privat ukoll illi fl-ebda qasam ma tista' tasal mingħajr targets, mingħajr ma jkollok ċertu targets moħħok. U wkoll fis-servizz tas-saħħa nemmen li jista' nagħtu impetus kbir il-qudiem kemm il-darba jkun hemm targets ċari. Dwar il-konferma ta' Simon Buzutti li fil-costings li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista m'hemm imkien imniżżel kif ser jiffinanzja l-pipeline tal-gass, Joseph Muscat qal li dan kollu jkompli juri kemm il-Gvern m'għandux pjan għal qasam tal-enerġija. Al kontrarju l-Partit Laburista fil-proposta tiegħu għall-enerġija daħal f'ħafna dettall dwar kemm, kif u meta se jsir l-investiment u meta se jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. L-inqas meta tkun qed tagħmel costings bħal dan u tħalli xi ħaġa daqshekk sinifikanti barra, trid tagħti raġuni u mhux itħalli lil min jqajjimlek il-punt din ma ħallejtx barra issue ta' ftit 20 ta' eluf, dan huwa din hija issue li fuqha qed tibbaża anzi il-pjan tiegħek tal-enerġija tal-pajjiż. Fil-verità jien naħseb dak li ħareġ f'dawn l-aħħar jiem jikkonferma Wendy li dan il-Gvern m'għandux pjan dwar il-qasam tal-enerġija. Joseph Muscat qal li l-għalliema huma l-aktar riżors importanti fil-qasam tal-edukazzjoni. Spjega li l-proposta ta' sabbatical leave għall-għalliema biex ikollhom l-opportunità javvanzaw fl-istudji tagħhom tiddaħħal b'diskussjoni mal-MUT u b'sistema studjata li ma taffettwax is-sena skolastika ta' tfal. Il-fatt li ħan investu fit-teachers, il-fatt li ħanatu teachers iċ-ċans illi jolew livell li jiġu okkurant ma dak li qed jiġri madwarhom aktar over and above l-affarijiet l-oħra normali ta' rutina, fil-fema tiegħi ħajkun investiment qawwi fit-teacher stess imma fuq kollox fuq liedna. Joseph Muscat qal li l-programm elettorali tal-Partit Laburista dalwaqt jiġi ppubblikat. Al kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista għażel li joħroġ bil-proposti tiegħu ftit ftit biex in-nies ikunu jistgħu jifhmu aktar dak propost. Li nistgħu naraw kif il-messaġġ jasal aħjar għand in-nies u nkunu qegħdin f'pożizzjoni li mhux biss infehmu imma nirrispondu l-mistoqsijiet leġittimi li n-nies ikollhom. Biss kull proposta li ħriġna aħna kienet costed, nafu minn fejn ġejjin il-flus, nafu kemm ħadd iswa u x'nafu x'riżultat ħatħalli.